Reġa' wasal il-miliet, żmien ta' tradizzjonijiet, fejn l-eżaġerazzjonijiet iġibulna ħafna nkwiet. Kien hemmhom li tħobb il-binta, li dejjem titlob u tilmenta. L-omma l-flus ma għaditx attenta, basta l-binta tara kuntenta. Flok rigal wieħed spiċċa ċlat erba', il-kont tal-bank din għamlet ħerba, iżda basta sem kien serva u l-binta ma tarax b'geddum superva. Fil-miliet fetħet wieħed nejn. Fetħithom l-erba' moġoba xejn. L-om tlok staqsit għalfejn, asħaq li l-ikel xtrajtu bid-dejn. Li kieku l-om nefqed bil-qis, xtrat rigal wieħed suret in-nies, il-kont tal-bank ma kienx jibbis u binta mbisma neħħet il-qżies. Talima waħda, iżda żgur, m'hemmx jekk intfih jew insinjur. Sabiex ir-rota tibqa' ddur, hawn fuq bil-għaqal waħseb għall-futur.